Attwalment għall-Ewkaristija se nċandru l-Quddiesa mis-Santwarju ta' Pinu minn ġewwa l-Ħawdex. Radio Marija jawguralek smigħ tajjeb u paċi fil-mulej. Insellem lis-semmija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna minn fuq il-YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex. Sejrin nxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddiesa tal-lum il-Ħamis is-26 ta' Marzu. Nofru din il-Quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddiesa tal-lejla huwa Dun Dominik Sultana. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U lilek ukoll. U tal-eżis l-lum qegħdin noffru din l-Quddiesa għall-erwieħ tal-familja Aksisa. Biex nitħejjew tajjeb għal din laqgħa ma' Ġesu, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċakontana mulej nitolbu l-ħnina tiegħek biex nuru l-indiema tagħna ħalli nbidlu ħajjitna u nitħarġu b'emejjel tajba u biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek ħalli bekk nitħejjew sewwa għall-festi tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: Mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li jien tellajt mill-Eġittu. Malajr warrabtu mit-triq li jien ewrejthom. Għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb. Niżlu wiċċhom fl-arti imugħ u offrewlu sagrifiċċju u qalu: Dawn huma l-Allat tiegħek Iżrael li tellowk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej s-sokta jgħid lil Mosè: Jien ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras ibsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir.
Mosè mbattalab bil-ħnina quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: Għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li jien bħila kbira u bid qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu. L-għal għandhom jgħidu l-Eġizzjani: Araw x'din għamiltilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntanji u jeqridhom minn-wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħna tal-korla tiegħek u reġġa' lura l-ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li jien ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: Inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jien wett natija lil nisilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem il-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ir-Robbu ħajja lill-Alla. Salm responsorjali. Ftakar fija mulej f'imħabtek għal poplu tiegħek. Ftakar fija mulej għamlu oġol id-dejn il-ħorel, mhux bija tal-metall li mdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom, ma xbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Ftakar fija mulej l-Alla li salvahom, li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu. Eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom, li ma kienx għal Mosè l-magħżul tiegħu u waqaf fis-selgħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Ftakar mulej f'imħabtek għall poplu tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Alla jkħab lid-dinja li tal ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: Kieku jien kelli nagħti xhieda fuq jien nifsi, ix-xhieda tiegħi ma kienx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jien naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għal verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dana għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien musbieħ jixel u jiddi, u intom għal ftit tridu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex itemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jien qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu l-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom. Għax intom x'temnu lil dak li huwa bad. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fihem il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda għalija u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jien ma nieħu l-ebda glorja mill-bniedem, imma jien lilkom nafkom, naf li l-imħabba tal-Alla ma tinsabx fikom. Jien ġejt fisem missieri u intom ma lqajtuhx. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqgħuh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè
li veħqettu it-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu wkoll lili, għax Mosè fuq ikiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kristu. Hekk f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu tar-Randan imqaddes, anke fiċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom, hekk il-kelma tal-Alla llum terġa' turina aspett ieħor importanti ħafna. Qiegħda tfakkarna li l-kriterju tal-ħajja tagħna, il-mod kif aħna nirraġunaw, m'għandix tkun il-mentalità tad-dinja imma Alla. U l-mentalità tad-dinja aħna naħsbu jew niġu imqarqa billi naħsbu li ser ittina l-pjaċir tagħha. Però fil-verità ma jiġrix hekk. Fil-verità d-dinja tagħdina modelli li huma fittizji, xi drabi anke b'mod programmat minn nkunu għadna żgħar permezz ta' ċerta cartoons biex nibdew nemmnu dinja tal-fairy tales li kollu sa jkun sew. Dinja ta' immaġni tal-ġisem li hi perfetta, li mhix reali, li immaġni tal-cartoons. Dinja li torbotna żejjed mal-affarijiet tal-art, li forsi għax ikellek ħafna torbotna ma' numru ta' flus li ma jeżistix, għax hu biss numru. Kien hemm wieħed darba qalli ikollok 10 miljuni u jkollok 10 euro, inti ħadd ikoll l-istess ħaġa. U kien żied jgħidli Alla jgħinu għax persuna għadha ħajja, qalli ta' qudiemi jaqalgħu qegħdin bil-minimum wage u jien miljonarju. Qalli però jien nejra għalihom għax huma jistgħu jieklu biċċa ħobs bil-konserva u ż-żejt u jien minħabba l-mart li għandi ma nistax. Dik hi l-apprezzament tal-ħajja, li jien naraf napprezza l-affarijiet żgħar u li nħares lejn il-ħajja bil-għajnejn tagħna. Issa d-dinja tista' ġibni skjava tagħha nnifisha. Id-dinja ġibni skjava tagħha nnifisha billi titfa' fija minn barra affarijiet li ma jippartjenux lili. Immaġinaw jien statwa sabiħa tal-irħam, id-dinja titfa' fuq is-siment u dak is-siment isir qisu parti minni. Però żbuħija tiegħi tintilef għax noqgħod inqabbel lili nnifsi mal-oħrajn. Allura l-kuntentezza tiegħi tmur u nipprova naqbad affarijiet tal-oħrajn tfaħħom fuqi. U jekk ma noqgħodx attenda jista' jwassal anke għal mart mhux biss emozjonali imma wkoll psikoloġiku. Mill-banda l-oħra l-mentalità ta' Kristu tilliberani għax il-kriterju ta' jien inkunx kuntent jew le jiġi minn ġew, jiġi minn qalbi. Li naraf li jien liben Alla, l-bin ta' Alla. Li jien naraf li l-affarijiet ta' din dinja ser jgħaddu. Allura għalkemm sew li kolli l-affarijiet sewwa ma nintrabax iżejjed magħhom. Laqqas ma l-istess ħajja ma nintrabat. Għax naf li din ħajja tibqa' għal dejjem. U dak li jgħid Ġesu. Ġesu x'qalilna jien ma nieħu ebda glorja mill-bniedem. Imma jien lilkom nafkom. Jien ġejt fisem missieri. Waħna wkoll ġejna qegħdin fid-dinja fisem Alla. Il-ġisem tagħna mhux tagħna, imma hu Alla. U intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi fismu, bħalma jiġu ċerta modelli tad-dinja biex jippromovu lilhom infushom, intom tilqgħuh. Għalhekk hemm nitolbu l-mulejjek biex di ċirkustanza speċjali li qegħdin ngħixu fiha bħalissa tenna naqtu il-legam, il-ħabel li jorbotna żejjed mal-affarijiet tad-dinja sew li konna, però li ma nkunx marbuta magħhom. Nista' nkun fqir
u nkun marbut mal-flus u mal-affarijiet tad-dinja nista' nkun miljonarju u ma nkunx marbut. Ir-rabta tinsab fil-qalb, mhux fl-affarijiet li jkolli. Ejjew nitolbu l-Mlejja tina l-qawwa biex tar-Randan li qegħdin ngħixu f'dan iż-żmien tal-pandemija jenna naqtow dak li qed jorbtilna qalbna. U kif jgħidu ċerta qaddisin, jekk qalbni marbuta mal-affarijiet tad-dinja b'ħabel oħxon, jew marbuta b'ħarira żgħira, xorta tibqa' marbuta. Jekk għasfur torbtu b'ħabel ta' vapur, jew torbtu b'liżar ħarira li tista' ssib, l-iqsar waħda u l-iktar waħda rqiqa bil-kemm tara, dak l-asfur xorta ma jistax itir. Ejjew nitolbu l-Mulejjenna biex naqtaw kemm jista' jkun l-affarijiet li jorbtuna li ma jħollunix intiru. Qegħdin ngħixu fi żmien speċjali, qegħdin ngħixu fi żmien li darba jiġi bħalu u din l-opportunità nistgħu nitilfuha wkoll. Għalhekk jew neħduha. Nitolbu fuq dan. U teleżis jew issa nkomplu ir-resqu tal-talbiet tagħna il-missierna li dejjem jismana. Hekk ispirati mill-Vanġelu li għadna kemm qrajna, nitolbuk Missier Ħanina tina l-grazzja biex il-kriterju ta' ħajjitna tkun int. Nitolbu. Ismana, nitolbu mulej. Jew nitolbu għal-morta kollha, ma speċjali għal-morda fid-dinja u dawk kollha li qegħdin imutu permezz tal-coronavirus, iqaf magħhom mulej kun int il-wens tagħhom, ibatilhom nies li jieħdu ħsiebhom, li jikkurawhom u jaqaf ukoll ma dawk kollha li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Jaf mulej mal-oħrajn kollha li qegħdin imbeżżajn, mod speċjali dawk li forsi għandhom xi kondizzjoni li tagħmilhom prona għal din il-biża'. Forsi għal dawk li ma jistgħux jissapportu d-dar minħabba xi abbuż. Forsi għal dawk li ma jkunux jistgħu joqogħdu ġew, però li jridu joħorġu. Nitolbuk missier il-talba ta' kull wieħed u għati fil-qalb ta' kull wieħed dak li għandu bżonn. Nitolbu. U issa fiskiet minn djarkom offru it-talba tagħna lil-Mulej. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Imbierek int Mulejja tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ikel tar-Ruħ. Imbierek int Mulejja tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifħir glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddaf lilna bnedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna. Bi Kristu Sidna il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżoħħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, intrażżan fina drawwiet ħżiena, terfgħalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet,
jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom, ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familja Quddiesa, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Gesù tiegħi rasek l-Aziza kien gizmek dak ix-xejn kienu l-ħafna tnudi tiegħi Gesù tajjeb ħaferu jew inħarsu nimmaġinaw il-Ġesu fl-Ewkaristija u jew resqulu x-xewqa tagħna li nixtiequ nirċevuh. Ġesu jien nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Itqarbina li għamilna mulej, issaffina u taħlisna minn kull dnub, biex il-kuxjenza tagħna tinħal minn kull irbit taħtija, u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issanduru lejn Omna Marija u ngħidu flimkien 3 Ava Marijiet f'ġieħ 3 ijiem li damet fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm.
tapini u metana l-malti għafdarek ġejna għaxin ti til-qana